Fil-Knisja Parrokjali ta' San Giuseppe Ħaddiem f'Birkirkara saret velja ta' talb immexxija mill-Arċisqof Charles J. Scicluna lejliet l-ordinazzjoni episkopali ta' Monsinjur Joseph Kalja Kurmi bħala l-Isqof Awżiljarju il-ġdid ta' Malta. Waqt il-velja l-Isqof elett għamel istqarrija tal-fidi ħal-ġurament tal-fedeltà u tbirku il-baklu, il-mitra u ċ-ċurkett li se jintużaw waqt l-ordinazzjoni tiegħu. Kalja Kurmi ħatar mill-Papa Franġisku bħala Isqof Awżiljarju ta' Malta u nominah Isqof titolari. Dan ġie mħabbar nhar 23 ta' Ġunju 2018 f'konferenza tal-aħbarijiet min-Nunzju Apostoliku l-Arċisqof Alessandro De Rico fil-Palazz tal-Arċisqof fl-Imdina. In-Nunzju qal li bħala Isqof Awżiljarju Monsinjur Kalja Kurmi huwa msejjaħ biex ikun il-kollaboratur u l-konsulent li żjed qrib tal-Arċisqof Charles Scicluna. Preżenti għall-istess funzjoni f'Birkirkara kien hemm numru ta' parruċċani, ħbieb u kleru li l-kol ħadmu qrib Monsinjur Joseph Kalja Kurmi, diskrit minn nies bħala persuna li dejjem taħiltu biex ikun tajnuna, b'ħud jafuh fit-tfulija u meta kien abbati. L-ordinazzjoni ta' Monsinjur Kalja Kurmi se ssir is-Sibt 4 ta' Awwissu fil-Katedral tal-Imdina.